naraw kif Tomeu Rosie huma karattri li nsibuhom f'kartunu propju qegħdin jgħaddu messaġġ. Darba qegħdin jgħaddu messaġġ edukattiv dwar l-Unjoni Ewropea. Ħa naraw kif f'dan is-servizz. Tommy u Rosie. Żewġ karattri li nħolqu mill-music biex jispjegaw lit-tfal minn fejn bdiet l-Unjoni Ewropea u kif taħdem u kif ikunu ċittadini Ewropej tajbin. Din is-sena, fl-okkażjoni tal-10 anniversarju minn meta Malta ssieħbet fl-Unjoni Ewropea, il-music ħareġ ir-raba' episodju tal-avventuri maġiċi ta' Tommy u Rosie biex jgħidulkom aktar inħallu fidejhom. Nannu, fej qiegħed? Hawn fuq. L-ħodwa tajba. Nan, din xi tkun din il-ħaġa antika? Kaxxa li toħroġ il-mużika minnha? Printer, magna li tieħdok lura fi żmien? Għadni kif xtrajta. Ġibta dritt mill-scrapyard. Qed tara b'saħħitha u magħmula biex isservi għal ħafna żmien. Hemm xi biċċiet naħseb. Għandhom żmien aktar minni. Hemm xi ħaġa veru maġika dwar il-magna l-antiki. U biex ngħid il-verità, m'għandix idea x'tagħmel din. Wow, kemm tal-ġien! Ejja raros! Tommy, missiex! Naħseb aħjar ma toqgħodx tilabbiha. Meta ħadd tikber naqa' Tommy? Ejja, aktar ma nibdew naħdmu malajr, aktar insiru nafu r-risposta malajr. Ora kemm għandha sadid fuqha ma triċċejn biex ikollha mit-sena. Dak isem tajjeb nan. Għax ma nsemmuhiex il-kaxxa tal-mit-sena. Mhux isem ħażin kieku Rosie. Imma qabel ma ntuha isem, aħjar nara kif se nżarma dil-biċċa. U naħseb illi m'għandix l-għodda t-tajba fuqi. Nafdakom waħedkom? Tommy, nafdak? Mela nan, mhux passoltu. Rose, din l-iktar ħaġa interessanti li qatt rajt. Se nħarsu lejha, imma mhux se missuha hux. Iva. M'għandekx tentazzjoni ta' fasa dil-bottuna. Tommy, qed tismax qed ngħid? Tommy, fejn int? Se ġenninni. Tommy! Wow, tal-ġen! Dan eżatt wara t-tieni gwerra dinija. Għamilni għalbieraħ fil-klassi. Idea tajba ħafna. Kulħadd jaqsam ir-riżorsi tal-faħam u tal-azzar biex jippromuha fil-paċi. Issa daħlu aktar pajjiżi jagħmlu ħbieb bis-saħħa tal-faħam u l-azzar. Sewwet tajt, imma oqgħod kwiet ħa nar se jiġri. Il-linji li jaqsmu l-pajjiżi minn xulxin qed jibdew jisparixxu. Ħafna nies jiċċaqalqu l-hawn u lin minn naħa l-oħra xi pjaċir. Iktar flus minn ma jkunx iridhom. Anke l-ħnieżer jisom qed jiħxinu. Tal-ġen, in-nies qed jibdew ċaqalqu u jmexxu l-kummerċ b'mod ħieles. Naħseb dan ifisser li l-kolli naqdu biex jiffurmaw idea waħda. Taf xi tfisser dik? Le, imma naħseb li daqt insiru nafu, il-makna donna taf kollox. Ara, Tommy, dan meta tħanna fl-Unjoni Ewropea. Ejja, niftakar iċ-ċelebrazzjonijiet. Kull skuża tajba biex niċċelebraw. Sabiex taraw aktar avventuri ta' Tommy u Rosie dwar l-Unjoni Ewropea, idħlu fis-sit www.tommy-rosie.eu.